Il-miliet huwa ferm għall-qalb il-koppja Bondin mill-Qrendi, kien propju Franz Bondin li laqana f'daru fejn f'dik li kienet il-kamra ta' tfal irrakkontana b'entużjażmu li żomma armata b'tal-miliet matul is-sena kollha. F'din il-kamra għandu armat in-nattività fuq stil Napletan b'swit preseppju Moni Batta Pasturi li bħala statura huma d-daqs ta' ċentezmu. Ma joqsux għatta bambini b'iżin differenti u preseppju ċkejken mamul breqqa bis-sufarini. Għandhom ukoll preseppju mdendlin mal-ħajt bħala inkwatri u dawn it-tliet biċċiċċol ta' artiġjanat mamula mill-karti li ħafna minnhom huma xogħol il-ħbieb tiegħu Austin Galia u Jezmont Mikallef huma il-mimmi ta' għajnejn il-familja Bondin. Jolqot lajn u dan il-bambin ta' xema li Franz kien sabu mormi f'misbla li kien ġabru u ħaħsieb li jduru u jirrestawrah. Dan u bambin ieħor li mulura fis-snin mhux ħażin li akkwistah ftit ilu minn xi persuna mill-Belt Valletta li d-long mar jiġri għalih. Bondin joss ħafna preseppju fil-fuħar li ġabu minn Greċċo fl-Italja. Għandu wkoll ġbijat maħduma fl-injam jirrappreżentaw lil Giuseppe u lil Marija jaħarbu lill-erodi mill-Eġittu. Fuq il-fireplace meqsux biat tal-Father Christmas, il-Peter Ross fuq il-kaxxa tal-posta u tlet lix tax-xemati tebtbu għall-aktar aħbar fid-dinja f'tar fil-korritur. Saħan sitra anke fil-kamra tas-sodda matrimonjali ssib is-sens tal-miliet permezz tal-inkwadri tal-presepji. Iċċaqlaqna u tħallna fil-kamra tal-pranzu fejn jiddomina wieħed isib l-użanza tal-proċissjoni bil-bambin li San George Preka kien daħħal bħala drawa fl-1921 permezz tas-soċjetà tal-mużew li kien waqqaf. U din il-knisja li qisha mħejjija b'kollox ippreparata l-qudisa ta' nofs il-lejl bit-tradizzjoni tas-siġra tal-miliet, bil-ferrovija mobbija bir-rigali u bl-istilla tal-miliet ħabbar il-miġja tal-Messija. Ma' ġemp il-prasepju mdaqqas li hu l-biċċa kbira tas-salott li wkoll armat matul is-sena kollha, Franz Bondin rakkuntalna minn fejn nibtet l-imħabba kbira tiegħu lejn il-miliet. Min ma ta' konżaj kont inħobb il-miliet. Kont imur il-mużew nagħmel xi preseppju u dejjem bqajt nikber f'dak l-ambjent tal-miliet is-sena kollha. Għandi kamra ta' tfal armata s-sena kollha u għandi preseppju nħallih is-sena kollha wkoll. Inni għall-bosta snin imma dawn l-aħħar 30 sena żidt fl-affarijiet. U qed nipprova rrawha min-neputi biex niġi nieqes jiena juħu kollox hu jkomplu jew waraj. Bil-villaġġ tal-miliet bil-borra niezla imżejjem b'ħafna siġar tal-miliet Franz Bondin u martu saħ umana li jħossu l-raġuni ewlenija ta' din il-festa bla dubju ta' xejn għandha tkun mhux biss it-tiżjin u x'inxilli imma l-preżenza b'mod ewlenija ta' Ġesu bambin fi djarna imma fuq kollox f'qalbna l-koll.